Via Lucis, it-triq tad-dawl. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-ewwel stazzjon. Ġesù iqum mill-imwiet. Nadurawk o Ġesù u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. L-anġlu qabad u qal lin-nisa: tibżgħu xejn intom, għax jien naf li qegħdin tfittxu lil Ġesù li kien imsallab, mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Riflessjoni. Ħajtek imimlija daqs bajda, imma qalbek hi bħal qabar vojt? Inti x'qed tfittex f'ħajtek? Forsi l-affarijiet materjali qed iħallulek vojt u donnu dan il-vojt ma tista' timlih b'xejn? Applikazzjoni. Fittex lil Kristur xoxt fejn taf li tista' ssibu u ħalli lilu jimla l-ħajja tiegħek b'dak il-ferħ u b'dik il-paċi li d-dinja u l-affarijiet tagħha ma jistgħu jagħtuk qatt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni stazzjon. Id-dixxipli jsibu l-qabar vojt. Nadurawk o Ġesù u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Ġwanni tbaxxa u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. U wara u emmen. Riflessjoni. Int tqil biex temmen li Kristu huwa tassew ħaj, li qiegħed ma' ġenbek, iħares lejk b'imħabba u jistenna dak il-mument li intu wkoll iddawwar l-attenzjoni tiegħek lejh. Kemm tagħti importanza dak li nsibu fl-Iskrittura dwar il-pjan ta' Alla biex isalvana permezz ta' Ibnu. Applikazzjoni. Ħadd li f'Kristu ma ingħata s-seta li jsalva lil bnedmin. Ħallih isalvak minn dak kollu li għadu jorbtok bil-faxex tal-mewt, jiġifieri mid-dnub tiegħek, mid-diżordni li għad hemm f'ħajtek, minn relazzjonijiet ħżiena, jew minn attitudnijiet żbaljati li ma jħallukx fil-paċi u li jżommuk il-bogħod mill-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet stazzjon. Il-mulej irxuxtat jidher lil Marija Maddalena. Nadurawk o Ġesù u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Ġesù qalilha: Mara, għalfejn qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbet li kien il-ġardinar. Ġesù sejħilha: Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi: Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Riflessjoni. Qatt irrealizzajt li l-mulej jaf ir-raġuni tal-bikja tiegħek? Li jaf dak li qed tfittex b'qalbek kollha? Mhux biss jaf, imma jinteressah minnek u mill-bżonnijiet tiegħek kollha. Immint lilu tfittxu b'qalbek kollha? Tfittex li taraf x'għandu xi jgħidlek? Applikazzjoni. Ara fil-preżenza reali ta' Kristur xoxt dejjem ħdejk. Jekk tieqaf u tiskot f'qalbek,
jirnexxielek tisimgħu, isejjaħlek bismek. Beħlewwa kbira u qed jistennik u qed jistiednek biex tħallih iħobbok. Agħtih ħajtek, it-toqol tiegħek u tagħmel esperjenza tas-serħan li jġib imħabbtu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba' stazzjon. Il-mulej irxuxtat jidher lil żewġ dixxipli fit-triq lejn Emmaus. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Ġara li huma u jitħattu u jistħarġu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom: kemm intom boloħ u tqal biex temmnu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Riflessjoni. Ġieli forsi bla ma kont qed tistennija, kont qed titkellem ma' xi persuna u d-diskors waqa' dwar Ġesu u ħassejtek xi ftit imbarazzat dwar x'se tgħid? Għad ġietek ix-xewqa li tistħarreġ għall-verità? Iżda donnu aktar tinfixel jekk mhux ukoll tonqsok il-fidi. Applikazzjoni. La tibżax u taqtax qalbek milli tkompli tistħarreġ dwar min hu Ġesu. Sib mument kwiet. Jekk trid tista' tuża xi ftit mużika biex tgħinek tinġabar u wara x'inhu dak li qed iċajparlek il-viżjoni u jibblukkak milli taraf lil Kristu rxoxt. Sejjaħlu u għax hu jinsab preżenti iftaħ qalbek u tħaddet miegħu kif tħossha. Ġesu hu paċenzjuż u bil-mod tiegħu jispjegalek kemm il-darba jkun hemm bżonn biex fl-aħħar taraf min hu tassew. Fittex fil-kelma tiegħu fil-Vanġeli li jibqgħu validi għal kull żmien. Il-mulej għandu kelma għalik għal kull mument tal-ħajja tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames stazzjon. Il-mulej irxuxtat jintaraf fil-qsim tal-ħobs. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom u waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Riflessjoni. Ibqa' magħna. Inti tħossok komdu fil-preżenza ta' Ġesu? Togħġbok il-kumpanija tiegħu? Applikazzjoni. Ġesu dejjem jinsab magħna, iżda hu prudenti u għalhekk jistenna lilna biex nistidnuh jidħol u joqgħod magħna. Illum f'Malta tagħna għandna diversi kappelli fejn nistgħu ngħaddu ftit minuti ħdejh. Ejja nħalluh ikebbes fina n-nar ta' mħabbtu waqt li nisimgħu ikellimna u jfissrilna dak li jrid jgħidilna. U qalilna: ejjew għandi intom il-koll tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. U hu ta' kemtu
u tassew jagħmel dan jekk aħna immorru għandu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Is-sitt stazzjon. Il-mulej irxuxtat jidher lid-dixxipli. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu, missuni u ifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. Huwa jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Riflessjoni. Ġieli tħossok titħawwad għax bħal donnu tlabt xi ħaġa lil Alla u ma seħħitx. Ġieli ħsibt li forsi Alla nesik jew ma jimpurtax minnek. Applikazzjoni. Ġesu issallab għalik u l-marki tal-imsiemer jibqgħu jagħtu xhieda ta' mħabbtu lejk. Infatti, ma kinux l-imsiemer li żammewh mas-salib, imma mħabbtu għalija u għalik. Mela, jekk ma weġibx għal xi talba minn tiegħek, dan ifisser jew li jridek tistenna sa ma jagħtik dak li qed titolbu, jew inkella se jagħtik xi ħaġa ħafna aħjar. Temnu dan? Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Is-seba' stazzjon. Il-mulej jagħti s-seta li jinħafru dnubiet. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom Issliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Issliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Riflessjoni. Qatt ħassejtek imbeżża u ingħalaqt fik innifsek bħal donnu ikkonkludejt li ħadd mu qed jifhmek? Is-sliem u l-paċi tal-qalb u anki s-serħan tal-moħħ fejn tipprova tfittixhom? Min taħseb li jista' jagħtik dawn b'mod permanenti? Applikazzjoni. Minkejja li forsi int għalaqt il-bibien ta' qalbek biex minn għalik tipproteġi lilek innifsek mill-bnedmin iweġġawk, Ġesu irid jidħol propju f'dik ir-rokna mudlama tiegħek. Irid jidħol biex jagħtik is-sliem tiegħu li huwa dak li l-bniedem jixxennaq li jkollok biex jgħix. Kif jgħid San Wistin, aħna maħluqa għalih u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fih. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tmien stazzjon. Il-mulej iwettaq il-fidi ta' Tumas. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Tumas ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħedx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 jiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa,
Imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom is-sliema likom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebak hawn u wara jdejja u ressaq idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Riflessjoni. Emmint għax rajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Int qis ruħek ma dawn il-ħemjin li jsemmi Ġesu, jew il-fidi tiegħek għandha bżonn tikber. Ġesu huwa l-mulej tiegħek u Alla tiegħek, jiġifieri qed tipprova tgħix fuq il-kelma tiegħu u tobdi dak li ikkmandana hu għax iħobbna u jridilna l-aqwa ġid. Applikazzjoni. Mid-dnubiet kollha li l-bniedem jista' jwettaq, l-akbar dnub u dak li l-aktar li jweġġa l-qalb ta' Kristu jibqa' dak tan-nuqqas ta' fiduċja fih minkejja dak kollu li hu għamel għalina bħala prova ta' mħabbtu lejna. Mela, kun naf li għamilt x'għamilt f'ħajtek u ħawwat kemm ħawwat bid-deċiżjonijiet li ħadd, jekk int tafda fil-ħnina tiegħu bla tarf u tersaq lejh għal maħfra permezz tas-sagrament tal-qrar u jaħfirlek u jinsa dnubietek kollha. Kuraġġ, hu qed jistennik u qed jistiednek tagħmel propju dan. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Id-disa stazzjon. Il-mulej irxuxtat jiltaqa' mad-dixxipli fuq ix-xatt tal-għadira ta' Tiberija. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Qalilhom Ġesu, ġibu mill-ħutiet li qbadtu issa. Xmun Petru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu. Imma ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih, int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Riflessjoni. Tiftakar kemm il-darba il-mulej ħabbatlek fuq il-bieb ta' qalbek? Forsi permezz ta' xi kelma li qallek xi ħadd? Forsi b'xi silta mill-Iskrittura jew b'xi tok li smajt? Jew anki b'xi avveniment li għaddejt minnu? Kemm il-darba injorajtu jew inkella ħsieb li tipposponi l-istedina ta' mħabba tiegħu minkejja li taf li ma jridlek ħadd ġid daqsu? Applikazzjoni. Tkomplix tinjorah għax hu imħabba biss għandu għalik u jekk qed jitolbok tibdel xi ħaġa f'ħajtek jew tibda tagħmel dak li ilek tipposponi, għatih widen. Il-mulej hu bħal l-ilma. L-ilma jista' biss ixarbek għax hekk hi n-natura tiegħu. Alla jista' biss iħobbok għax hu imħabba. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-10 stazzjon. Il-mulej irxuxtat jagħti il-primat lil Pietru. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmun Pietru, xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Pietru ħassafsa ta' qalb għax staqsiha t-tielet darba, tħobbni? U qallu, mulej, int taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu,
ira in-naċ tiegħi. Riflessjoni. Ġesu huwa l-eżes ħaġa għalik? Tħobbu aktar mill-affarijiet materjali li jiċċirkundawk, mill-leżiż tiegħek u anki minnek innifsek? Lest li tagħtih dak li jista' qed jżommok marbut, hekk li ma tistax tgħix ir-rieda tiegħu? X'lest li tagħmel għal Ġesu int wara dak kollu li huwa għamel għalik fil-passjoni tiegħu? Applikazzjoni. Imħabba vera tgħaddi mill-prova. Jekk il-mulej qed jitolbok tagħmel sagrifiċċju biex takkwista lilu u l-imħabba li għandu x'joffrilek, la tibżax. Kull ma għandek tagħmel huwa biss il-pass li jmiss f'ħajtek. U jitlob minnek passi żgħar kuljum biex iqarbek lejh. Itlob l-għajnuna tiegħu u mbagħad għamel il-pass li jmiss. Jekk tpoġġi it-tama tiegħek fil-mulej, kun naf li hu mhu se jiddiżappuntak qatt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-11 stazzjon. Il-mulej irxuxtat jafda lid-dixxipli bil-missjoni għad-dinja. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajdilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Riflessjoni. Temmen int li l-mulej jinsab miegħek f'kull ħaġa li tagħmel? Ibierek it-tajjeb li tagħmel u jittama li inti titgħallem mill-iżbalji tiegħek stess? U la darba l-mulej miegħek, temmen li tista' taffaċċja kull ċirkustanza iebsa kemm hi iebsa? Applikazzjoni. Min għandek ukoll il-mulej qed jitlob missjoni. Qed jibgħatek għand ħutek il-bnedmin biex int tħabbrilhom il-bxara tajba li huwa ħaj u li lest li jsalvhom u jagħtihom il-ħajja eterna. Il-ġid li tista' tagħmel inti b'xi kelma tajba, b'dak li timposta fuq Facebook u b'xi azzjoni minn tiegħek ma jista' jagħmlu ħadd. Aċċetta li tgħix bħala dixxiplu tiegħu u jkollok b'semek il-glorja tal-ġenna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-12 stazzjon. Il-mulej irxuxtat jitla' għand il-Missier. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Sammarija sa truf l-art. Wara li qal dan, huma jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda dehru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Riflessjoni. Inti temmen li meta l-mulej jitolbok xi ħaġa, fl-istess waqt ikun qed jagħtik il-qawwa tal-Ispiritu tiegħu biex inti tkun kapaċi twettaqha? Tassew li l-mulej għandu jerġa' jiġi. F'ħajtek il-mulej jista' jiġi għalik biex jieħdok minn hawn f'ħin bla waqt. Inti mħejji biex tiltaqa' miegħu? Applikazzjoni. Kun ċert li jekk il-mulej se jagħtik għalqa biex inti tażaqha, se jtik ukoll l-għodda li għandek bżonn biex inti tagħmel dan.
Sejjaħ lill-Ispirtu Santu li diġà rċevejt fil-mamudija u fil-grizma biex jgħinek fl-għażliet tiegħek u biex jagħtik il-grazzi li għandek bżonn biex twettaqhom. Jekk inti tħalli l-Ispirtu Santu jibdlek f'persuna dejjem aħjar, imbagħad tista' sserraħ rasek li jiġi meta jiġi l-mulej se jsibek ippreparat biex tiltaqa' miegħu u tikseb il-premju tal-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-13 stazzjon. L-istennija tal-Ispirtu Santu ma' Marija Om Ġesu. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Xin l-apostli daħlu l-belt, telaw fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu u l-koll qalb waħda kienu jitolbu fl-imkien ma' xi nisa u ma' Marija Om Ġesu u ma' ħutu. Riflessjoni. Għandek xi kamra favorita tiegħek fejn fiha tħobb titlob? Jew f'xi kampanja, jew fejn il-baħar, jew forsi f'xi kappella fil-qrib? Qatt tlabt lil Marija Om Ġesu biex tgħinek u takkumpanjak fit-talb? Taf li Marija il-Om tiegħek tas-sema u li dejjem lesta tidħol għalik quddiem bina Ġesu? Applikazzjoni. Fid-dinja maġla u storbjuża tal-lum mhux se ssib ħin għat-talb, trid tagħmlu inti. Għażel ħin u post biex tinġabar fit-talb. L-aħjar talba idik ħirġa mill-qalb. Meta ma ssib xi tgħid, tista' toqgħod fis-skiet filwaqt li żżomm f'moħħok li Ġesu u Marija jafu x'teħtieġ qabel ma inti tkun nissilt il-kelma. Ħadd ma jħobbok bħalhom u daqshom. It-talb jibdlek. Itlob bil-fidi u f'ħajtek tesperjenza bidla għall-aħjar u safa akbar f'ruħek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-14 stazzjon. Il-mulejjer Xuxtat jibgħat l-Ispirtu Santu imwiegħed lid-dixxipli. Nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal ta' riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin u darulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu għadu fuq kull wieħed minnhom. Intlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Riflessjoni. Inti taf li l-Ispirtu Santu huwa il-kumpann inseparabbli tiegħek? Tħaddem id-doni li hu poġġa fik. Applikazzjoni. Lilek ukoll l-Ispirtu Santu ta' doni u kapaċitajiet. Il-kapaċità li tħobb, li taqdi u li tagħmel differenza għall-aħjar fil-ħajja ta' ħaddieħor. U x'inhu id-don jew doni li ingħatajt għad tibqa' lura milli tħaddimhom bil-qawwa li jagħtik huwa stess. Ħabbar lil Kristu ħaj fost ħutek il-bnedmin bla ma tħabber rasek wisq kif għandek titkellem quddiem min jisimek, għax ikun l-Ispirtu Santu stess li dak il-ħin jagħtik il-kliem li għandek tgħid. Il-mulej sejjaħlek biex issir qaddis. U għalhekk li tak id-don tal-Ispirtu Santu għax jaf li mingħajr il-qawwa tiegħu int m'għandek il-qawwa tibdel xejn. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Skont il-fema tal-Papa,
Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Talba tal-aħħar. O Alla, bil-qawmin mill-imwiet ta' ibnek Kristu Sidna, oġbok tferraħ lid-dinja. Għamel nitolbuk illi bil-meditazzjoni ta' dawn l-istazzjonijiet tal-Via Lucis, aħna ngħixu fuq dak li huma jgħallmuna u naqalgħu dak li huma jweduna. Bl-istess Kristu Sidna, Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen.